Dak li ħareġ waqt id-diskussjoni parlamentari tal-erba iwaqqal kollox il-mossa politika li prova jagħmel il-gvern biex jattakka lill-oppożizzjoni tant li l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne sansitra spiċċa imgiddeb fil-Kamra tar Rappreżentanti. Quddiem dawn l-allegazzjonijiet bla bażi, il-kap tal-Oppożizzjoni talab il-protezzjoni tas-sedja filwaqt li ċaħat għal kollox l-akkużi li ġejjin mid-Deputat Prim Ministru. Bi Chris Fearne jispiċċa jammetti u jaqbel mal-kliem li kien għadu kif qal Bernard Gregg fil-Parlament. Mhux veru illi jiena għedtlu l-Deputat Prim Ministru u dan niċtu kategorikament dak li qal li jien għedtlu jiena naf għal min qed tirreferi. Mu veru assolutament xejn. Nikkonferma dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Ġifieri iva li l-bieraħ kien diskursata u jien għedtlu jekk taf xi allegazzjonijiet tgħidli ħalli nieħu passi. Illi jfisser li l-verżjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista hija korretta. Qed nitlob lilek tagħtini l-protezzjoni u tagħti ruling dwar ksur ta' privilege għaliex qatt u qatt ma huwa aċċettabbli li din l-istituzzjoni tintuża biex nagħmlu u niskurjaw punti politiċi, partikolarment fejn tidħol is-saħħa. Intant fl-istess seduta l-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar talab lill-Speaker Angelo Farrugia jagħti ruling fuq dak il qal Chris Fearne tlieta meta allega li kien hemm deputat tal-Partit Nazzjonalista illi talab it-tilqima kontra l-Covid. Għal xi ħin anke waqt is-seduta tal-erba' Fearne baqa' jinsisti fuq l-allegazzjonijiet li jagħmel il-ġurnata ta' qabel u sansitra qal illi hemm aktar minn deputat wieħed. Iżda pronta qamet id-deputat Claudette Buttigieg illi f'intervent li kien turija ta' weġġa sinċira i waqqet il-maskra tal-gvern u kixfet kif kienu nies viċin il-gvern illi avviċinaw lila u mhux bil-kontra. Nhar is-Sibt xi ħadd kellu rardir javviċinani biex jien noħodha u jien irrifjutajt. Jien irrifjutajt! U ma nħallix min iniżżilni f'dal ħmieġ. Grazzi. Imiskom tisħu! Grazzi. Aktar tard fil-għaxija d-Deputat Nazzjonalista kienet mistiedna fuq il-programm Net Live fejn komplet tikxef il-gideb il intqal fil-Parlament. Kien minnhom meta jiena qomtu għatlu għajd li inti xtajt għalija lil Chris Fearne, dan qal għax kienet waħda minn dawk li avviċinatni biex tieħu l-vaċċin. Mu vera xejn u naħlef li mu vera xejn. Fil-fatt imbagħad reġa' biddel il-verżjoni. Issa jien m'iniex avukat, imma naħseb li tinduna meta bniedem qed jigdeb le, meta jbiddillek il-verżjoni darba, darbtej, tlieta, erba'. Intant Claudette Buttigieg ikkonfermat li Chris Fearne għandu fidejh l-isem tal-persuna illi avviċina biex tingħata t-tilqima xi ħaġa illi ma ċċettax.